F'sentejn ġew irreġistrati aktar minn 61,500 kirja privata mal-Awtorità tad-Djar frott il-liġi dwar il-kirjiet residenzjali privati. Dan ħareġ fil-pubblikazzjoni tat-tieni edizzjoni tal-istudju dwar il-kirjiet residenzjali privati li tefa' dawl fuq diversi temi marbuta mas-settur. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, Leonid Mekej, qal li ċifri juru kemm ir-riforma tħalli viżibilità sħiħa tas-suq. Staqsejna lis-Sur Mekej jgħidilna x'effett ħalliet ir-riforma li seħħet fis-settur tal-kirjiet sentejn u nofs wara. Qed naraw ukoll il-suq tal-kera li kien karatterizzat minn ħafna abbużi kemm min-naħa tal-inkwilini u kemm min-naħa tas-sidin, grazzi għal panel ta' arbitraġġ mingħajr ma ngħid li l-abbużi llum spiċċaw, però għandna suq li huwa ħafna iktar stabbli. Min-naħa l-oħra wkoll illum għandna f'idejna minjera ta' informazzjoni għaliex għandna l-ewwel indiċi tal-kirjiet f'Malta. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes qal li sal-aħħar tas-sena li għaddiet kien hemm aktar minn 37,000 kirja attiva. Din hija żieda ta' aktar minn 12,000 kirja attiva meta mqabbel ma' sena qabel. Ta' min jinnota wkoll li 96% tal-kuntratti attivi kienu kuntratti fit-tul. Matul din il-konferenza ħareġ biċ-ċar li permezz ta' din il-liġi kemm is-sidien kif ukoll l-inkwilini qed ikollhom moħħhom iktar mistrieħ biqbil bejniethom li l-kirja għandha dejjem tkun irreġistrata. Staqsejna lill-Ministru Rodrik Galdes x'inhuma l-prijoritajiet tal-Gvern għal ġejjieni fis-settur tal-kirjiet. Issa qed nistropolaw dik l-informazzjoni biex inkomplu insaħħu din ir-riforma f'dak li għandu x'jaqsam mal-affordabilità. Għalhekk il-Gvern minn żmien għal żmien inniedi skemi ta' għajnuna, inniedi inizjattivi biex ngħinu kemm minn aspett fiskali, kemm ukoll minn aspett ta' sussidji tal-kera u bekk insaħħu wkoll l-affordabilità f'pajjiżna.